Dan huwa Freddy Caruana, l-aħħar skarpa rabti ta' 71 sena li għad baqa' fil-belt sikta tar-Rabat Malta. Freddy ilu għal dawn l-aħħar 40 sena jbakkar ma tluħ ix-xemx biex ma tokki tal-Angelus u wara kikrateb il-lumi jiftaħ il-kmajra xkejkna li għandu biex irraqqa żraben. Fl-aħħar jiem mal-bib tal-ħanut li ilu miftuħ għal aktar minn 100 sena, Fredu dendel avviż miktub lidejn li ħadd ma kien qed jistenna. Is-Sibt 28 ta' Settembru, l-aħħar ġurnata tal-ħanut, grazzi ta' kollox. Lejlet li Fredu jerfa' mix-xogħol u jagħlaq darba għal dejjem il-ħanut li fl-aħħar snin kien sar ukoll attrazzjoni turistika. Krutawan News żar il-kmajra ta' ftit metri kwadri li minna qala l-ħobżna ta' kuljum. Imdawwar b'santi tal-qaddisin u tal-familja, sibna li Fredu fuq il-makna tal-ħjata iraqqa l-aħħar ftit żraben. Kara għandi, isma' għandi, kara. Kidi għamik minn-kaw, Waqt li konna ħdejn Fredu daħal wieħed mill-aħħar klijenti tal-iskarpa rabti li b'qalb maqsuma taħqor biex isewwi julu. Fredu qallilna li l-ħajra din is-sena li qed tkompli tnin bil-mod nibtet fih minn missieru li wkoll qatt tomru żmienu f'din in-naqra ta' toqba. konki kaw id-dar kommi. Mbagħad mikieri għalli ejjaw. Għalli mbagħad konki kiklaq minn-kabrika. Fredu rrakkontana li f'dan il-ħanut missieru ħadem sandli tal-ħarir lir-Reġina Eliżabetta t-tieni. Kien għegħik il-Reġina u fuq għajneħ għamilla kangli il-Reġina u ma għijik il-kangli u mbagħad ma kakajlu la kaqajja. Kienek waħda kbar mill-loqa. Fikir mikieri kellu ragun. Għak il-kangli kien perfekt. B'qalb maqsuma li issa ser jerfa' minn xogħlu miegħu l-aħħar skarpan fir-Rabat, Freddy qalilna li din is-sena ser tispiċċa minħabba li x-xogħol m'għadux kif kien għax bil-ħajja li qed ngħixu ftit huma dawk li għadhom imorru għand l-iskarpan. Għin jonku ħafna bil-kana. Għabbe kelli karkor biex ngħidlek. U ma naqas li issa war dawn is-snin kollha ta' ħidma lejlu nar xemx u xita nistaqsuh ser ikun qed jagħmel bħajtu. U issa x'beħsibek tagħmel? Ekka kej, nduru l-għawlem. Gawd il-ħajja. Gawd il-ħajja, għandi u ekku kebbejn. U b'dan il-komment ħallejna li Freddy gawdi l-aħħar ftit momenti tiegħu f'dan il-ħanut li qatt taħajtu fih għax minn għadha din il-kmajra li għandha ħafna stejjex tirrakkonta ser tibda titbattal mill-lodda li raqqet mijiet ta' żraben biex issa tgħaddi f'idejn is-sidin il-ġodda għal era ġdida. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.